ċifri tal-Uffiċċju Ewropew tal-Istatistika juru li fl-aħħar 12-il xahar il-bejgħ mill-ħwienet kompla jonqos xejra ta' tnaqqis illi ilha tinħassal diversi xhur. Iċ-ċifri tal-Eurostat jindikaw illi kuntrarju għal dak li qed jiġri fiż-żona euro u l-bqija tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, f'Malta fuq sena kellna tnaqqis fil-bejgħ ta' 2.3%. L-akbar żieda fil-bejgħ fost il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea kienet fi Slovenja bi 13%, l-Irlanda bi 8.4% u l-Litwanja b'7.3%. Malta kellha l-akbar tnaqqis fir-rata ta' bejgħ bl-imnut, tnaqqis ta' 2.3%, segwiti mill-Finlandja fejn it-tnaqqis fil-bejgħ kien ta' 1%. L-istudju li jsir regolarment mill-Eurostat jinkludi x-xiri ta' prodotti bażiċi bħall-ikel, ix-xorb, il-mediċini u l-ħwejjeġ, kif ukoll affarijiet oħrajn bħall-amara u apparat elettroniku. Malta ilha għal 6 xhur sħaħ tesperjenza din ix-xejra ta' tnaqqis fil-bejgħ.